Jiena bħala Ministru tal-Ġustizzja se nesiġi li r-riformi li wettaqna f'pajjiżna u r-riformi li qed inwettqu bl-ebda mod ma jkunu imxekkla. Jekk ikun hemm u jekk jirriżulta li l-affarijiet ma sarux kif kellhom isiru mela le isiru l-investigazzjonijiet indipendenti u jittieħdu l-passi. Din id-dikjarazzjoni għamilha il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard meta fil-Parlament ġie mistoqsi dwar sentenza tal-qorti li ħelset lill-avukati Gianluca De Marco u Charles Merċieqa mill-akkuża li ppruvaw ixaħmu ġurnalist. Fis-sentenza tagħha il-qorti tefet piż fuq l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u dwar dan il-Ministru Attard kellu domanda parlamentari. Il-Ministru għall-Ġustizzja għamilha ċara li f'dan l-istadju ma kienx qed jidħol fil-każ speċifiku għax is-sentenza tista' tiġi appellata. Għalli meta jkun hemm lok ta' appell wieħed irid ikun prudenti ħalli ma jippreġudikax il-każ. Iżda kien hawn li sostna li b'mod ġenerali u jrid jara li r-riformi ma jiġu imxekkla b'ebda mod u fejn ikun meħtieġ jaħtar l-investigazzjonijiet u jittieħdu l-passi meħtieġa. Dan fil-waqt li jaġixxi b'rispett lejn l-istituzzjonijiet tant li kellu kliem ibes għad-deputat Mark Antony Sammut li uża l-intervent tiegħu għal dikjarazzjonijiet partiġjani. Jiena naħseb l-ewwel lok tajjeb illi wieħed joqgħod attent kif jitkellem anke fuq uffiċċji kostituzzjonali. Hija konferma oħra ta' kemm nitkellmu b'mod konvenjenti dwar is-salta ta' dritt f'pajjiżna. Hija konferma ta' kemm l-oppożizzjoni titkellem ħafna fuq is-salta ta' dritt imma fl-aħħar mill-aħħar meta jiġu ċirkostanzi bħal dawn jonqos mill-aktar ir-rispett.